Minflok x'importani, il-kanzunetta tal-widna li 30 sena ilu klassifikat fit-tieni post fil-Festival Lanja tal-Poplu, Jimpurtani. B'adattament mużikali ġdid tal-kompożitur Filip Vella u blirika ta' Peppi Azzopardi, miżawda modrija li tirrifletti ħidma prezzabbli tal-Caritas, il-kanzunetta Jimpurtani, bl-interpretazzjoni ta' wħud mill-aqwa kantanti Maltin, ser tiżżanżan għal-maratona tal-Caritas, maratona li tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi Maltin kollha fl-ewwel ta' Novembru. Is-sena minn arranġament ġdid tal-kanzunetta wara 30 sena, anke mużikalment hija kompletament ġdida. U flok kantajta jien kantaw ħafna kantanti li ovvjament oġobhom jaċċettaw l-istedina tal-Caritas biex jieħdu sehem fil-kanzunetta. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt qal li fl-2024 biss kien hemm 80 persuna li resqu lejn il-Caritas għal-għajnuna dak il-ħin stess li kienet qed tixxandar il-maratona. Nies li qalmu mhux xi jasra biss minħabba dipendenza fuq id-droga. Iżduma vittmi ta' użura, lob tal-azzard, romol nies imtaqla minn solitudni fost l-oħrajn għali apparti minn 7 ċentri tal-Caritas, il-kwali dedikati għal riabilitazzjoni u prevenzjoni ta' droga, il-Caritas tlotta wkoll ħidma preventiva fi skejjel u f'komunitajiet. Għandi memorja ta' persuna li qalli jiena beda kollox meta rajt l-wieħed mill-istaff tagħkom li kien ex-user l sar staff u kien jagħti l-esperjenza tiegħu. Min jaqbad it-telefon u jiena beda il-pass tal-kupru tiegħi propju minn din il-maratona. Il-Caritas Malta ċelebrat il-ħajja tal-Monsignor Victor Grech bit-tnedija tal-ktieb inħobbkom. Bl-isem jirrifletti kelma li dum Victor kien iħobbi l-issen, speċjalment lir-residenti tal-programm ta' riabilitazzjoni. Id-direttur tal-Caritas għal il-pubblikazzjoni tal-ktieb tirrealizzaw kol xewqa ta' dum Victor innifsu li kien staqsa lih jumejn biss qabel miet.